Fl-40 jum fil-ġuri ta' Jurgen Fenech mixli bħala l-mandant ewlieni fil-qtil ta' Daphne Caruana Galizia lura fl-2017 fil-bidnija. Is-sok tal-kontroeżami tal-middleman Melvin Thoma mid-difiża. Thoma fost l-oħrajn xejt li kien sar jaf li Caruana Galizia nqatlet mill-aħbarijiet. Fil-waqt li stqar kif kien irrabjat għax fl-2019 Fenech kellu problema ta' droga u kien ikun nieqes ta' sekwit minħabba li kien daħal fi programm ta' riabilitazzjoni. Għalli dan il-fat kien idejqu għaliex skontu Fenech kien il-bastun u saħansitra kien jgħinu jikkalma. F'mument minnhom il-prosekuzzjoni qajmet punt legali minħabba l-proklama li għandu x-xut, tinkludu wkoll każijiet oħra. L-imħallef Edwina Grima li qed tippresedi dan il-ġuri informat li x-xut li f'dan il-log biss jista' ma jwieġibx u ċoe ma jagħmilx referenzi għal każijiet oħra. Għal daqsant ix-xut ma wieġeb l-ebda domanda dwar dan. Fost dawn id-domandi kien hemm jekk kienx jagħti droga lil Fenech, jekk kienx ikollu fit-taxi jew jekk kienx iżomm il-kokaina fil-bottijiet tal-Pringles fost oħrajn. Thoma spjega li ma kienx jirrikatta lill-akkużat biex itih xi flus. Iżda qal li kien iċempillu regolarment dwar din il-materja. Hawn issemmit il-kawża ċivili li kienet fetħet il-familja Caruana Galizia fil-konfront tax-xut li jekk tintrebaħ minnhom Thoma jrid jagħti s-somma ta' €2 miljun. Ix-xut spjega li kien għalhekk li avviċina lit-tiju tal-akkużat Ray Fenech biex jgħinu jħallas id-djun. L-avukat Gianella Damarco f'isem id-difiża għamlet referenza wkoll għax ir-recordings li x-xut allegatament kellu ma' Johan Cremona. Staqsitu jekk dawn kienu xi mħassra, b'Thoma għal darbtejn jinsisti li qatt ma kellu dawn ir-recordings. Il-kontroeżami ntemm Dr. Damarco tgħaddi kumment m'għandix aktar mistoqsijiet għal dan ix-xut, imissu jisti. Pront kienet l-imħallef li ċanfret lill-avukati biex ma jgħaddux aktar kummenti għax se tkun qed timponi l-multi. Dan fil-waqt li wissit lill-ġurati biex jibbażaw id-deċiżjoni tagħhom fuq il-provi biss u xejn aktar. Il-ġuri jissokta it-tnejn filgħodu.